Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis qegħdin hawn illum għaliex is-simbolu tal-fidi tagħna, simbolu miġbur, simbolu ifformulat mill-Knisja, jiġifieri xi ħaġa li tmur iktar profonda mill-kelma, mill-istess kelma li aħna ngħidu, huwa dak li wassal lil tant bnedmin isiru qaddisejn. Imxew fuqu biex imbagħad għarfu jew daħlu fil-misteru ta' Alla. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, int urejt lil ġnus kollha permezz ta' Kristu ibnek, ibqa' ħares l-opra tal-ħniena tiegħek biex il-Knisja mqazza imxerda fid-dinja kollha tibqa' sħiħa fil-fidi u fl-istqarrija ta' ibnek, bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Nibqgħu bil-wifqa Alleluja. Alleluia, alleluia, alleluia. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Fil-bidu kien il-Verb, u l-Verb kien ma' Alla, u l-Verb kien Alla. U kien fil-bidu ma' Alla, kollox bih sar, u xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih, u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl jiddi fid-dlam, imma d-dlam ma jelbux. U l-Verb sar bniedem u għammar fostna. U aħna rajna l-glorja tiegħu. Il-glorja li għandu mill-Missier bħala ibnu l-waħdini, mimli bil-grazzja u l-verità. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek. Eżis, il-riflessjoni li ħanamlu dal-għodu li bħalma ġim ħabbarija storiko-teoloġika se naqsama f'ħames partijiet. L-ewwel parti ħanaraw naqra fil-qosor ħafna il-kuntest storiku u dottrinali li fih sar il-Konċilju ta' Niċea. Wara ngħaddu biex naraw x'kien dak it-talim li kkawża il-Konċilju, x'kien it-talim ta' Arju, dak jiġifieri li jmur kontra dak li qrajna illum fil-Vanġelu. Imbagħad għandna parti qasira dwar l-informazzjoni li għandna dwar il-Konċilju innifsu u d-deċiżjonijiet li ttieħdu, u fl-aħħar imbagħad ħanieħdu il-verżjoni tal-kredu kif ħarġet minn Niċea li hija ħarira żgħira differenti minn kif nistqarruha aħna kull nhar ta' Ħadd, dik il-verżjoni imbagħad hija żvilupp ta' din li ħanaraw illum li sar fil-Konċilju ta' Kostantinopoli fis-sena 381. U b'dik ir-riflessjoni fuq kull parti tal-kredu u mbagħad nagħlqu din iċ-ċelebrazzjoni ta' dalgħodu. Tajjeb, mela jew nibdew biex naraw xi ftit x'kienet il-Knisja fil-bidu tas-seklu 4. Sa bħalma nafu, il-bidu tas-seklu 4 ġab miegħu differenza kbira fl-istorja tal-Knisja minħabba ir-rapport li kien hemm bejn Kostantinu u l-Knisja. Kostantinu li beda mixja ta' bidla mis-sena 313. Fis-sena 313, Kostantinu illeġittimizza ir-reliġjon nisranija. Ġifieri minn dak il-moment il-qudiem min kien nisrani ma baqax jikser il-liġi. Ħallija li ma kienx hu li jagħmel il-Kristjaneżmu mbagħad
ir-reliġjon uffiċjali tal-imperu. Dik ġiet aktar tard fis-sena 380. Però Kostantinu nistgħu ngħidu li beda moviment li beda jiffavorixxi aktar lill-insara. Tajjeb, iridu niftakru li Kostantinu kellu lill-ommu Nisranija, Sant'Elena. Mela allura bil-fors li ċertu simpatija lejn l-insara dan kellu. U hu ħoloq struttura fejn il-Knisja bdiet tingħata ċertu prominenza. Apparti milli huwa ħallas għal bini ta' ċerti bażilċi importanti ħafna kemm fl-Art Imqazza kif ukoll ġewwa Ruma, insibu wkoll ħafna sitwazzjonijiet fejn l-isfijiet bdew ikunu il-konsulturi tal-imperatur. Mela allura naraw li il-Knisja bdiet tieħu post mhux biss ta' aċċettazzjoni imma anke post ta' prominenza kbira ħafna. Mela allura ġejna f'sitwazzjoni li ħanajdu hekk biex nifhmu sewwa x'wassal għall konċilju ta' Niċea u kif mexa, nifhmu li nħolqu sitwazzjoni fejn il-linja ċara bejn fejn tispiċċa l-awtorità temporali, ġifieri l-awtorità tal-imperu, u l-awtorità spiritwali, l-awtorità tal-Knisja, din il-linja ta' bejniethom ma tantx kienet għadha ċara. U r-raġuni kienet waħda ħanajdu hekk storika. Kostantinu kien il-kap tal-Knisja. Għaliex kienu li ta' lill-Knisja ħanajdu hekk il-libertà li tista' tipprattika fil-pubbliku mingħajr periklu. Mela allura l-imperatur kien dak li jiġbor fih il-membri kollha, ħanajdu hekk il-ċittadini kollha tal-imperu, però anke l-insara kollha, għaliex hu kien il-protettur ewlieni tal-Knisja. Issa, tajjeb ngħidu li għalkemm il-Kristjaneżmu kien qiegħed jikber, xorta waħda nifhmu li fil-bidu tal-seklu 4 in-numru tal-insara kien għadu f'minoranza. U allura hekk toħroġ il-mistoqsija għalfejn Kostantinu lab din il-karta riskjuża. Jekk il-parti l-kbira tal-poplu tal-Imperu Ruman kien fil-maġġor parti tiegħu pagan u l-aristokratiċi il-parti l-kbira minnhom kienu għadhom pagani. Għalfejn Kostantinu ta' daw il-favuri kollha lill-Knisja Nisranija. Ir-raġuni jista' jkun kienet għaliex hu ħanajdu hekk li kien mexxej tajjeb ħafna, mexxej militari tajjeb ħafna, għaraf li l-imperu kellu bżonn struttura soda biex ikun aktar maqut. U huwa ra fil-Knisja din l-istruttura li hu kellu bżonn. Minħabba l-kriżi li kien għadda minnha l-imperu fis-seklu ta' qabel, fis-seklu 3, il-politika tal-imperu u anke l-istrutturi tagħha kienu qegħdin f'dekadenza kbira. Mill-banda l-oħra, il-Knisja aktar ma beda jgħaddi żmien, aktar kienet tkun sitwazzjoni aktar organizzata, saret struttura u istituzzjoni organizzata ħafna. Mela allura Kostantinu li kif qed ngħidu kellu daw is-simpatiji diġà lejn l-insara minħabba ommu, ra fil-Knisja dan il-potenzjal tajjeb ħafna biex il-Knisja tkun dik li tgħaqqad l-imperu. Imperatur wieħed, imperu wieħed, reliġjon waħda, il-Kristjaneżmu, għalkemm kif qed ngħidu dan m'għamlux b'mod espliċitu. Hemm il-possibilità wkoll li ma nistgħux ninxħduha li Kostantinu verament għadda minn esperjenza ta' ispirazzjoni divina. Tajjeb dak li kien seħħ qabel il-gwerra tal-Pont ta' Milvium ġewwa Ruma fis-sena 313, ħafna jqisuha bħala viżjoni li kellu Kostantinu mis-sema. Jista' jkun din il-viżjoni baqgħet ukoll ħanajdu hekk ispirazzjoni għalih biex jibqa' juża ħanajtek il-Kristjaneżmu biex jgħaqqad aktar l-imperu. Mela dik hija naqra is-sitwazzjoni storika, ngħaddu issa għal naqra kuntest dottrinali. Issa, l-insara kollha jemmnu f'Alla wieħed. L-insara kollha jemmnu li l-ibn Alla sar bniedem u għammar fostna u wara l-mewt tiegħu reġa' tal-assema. Imma l-modi kif din tiġi interpretata kienu differenti ħafna. Illum forsi għalina nsibuha diffiċli nifhmu id-differenzi li kien hemm fil-ħsieb. Però meta naraw naqra aktar fid-dettall x'kitbiet ġejjin minn dan l-epoka, nifhmu kemm kien hemm opinjonijiet u pożizzjonijiet differenti dwar it-Trinità u dwar Kristu. U għaw ħansemmilkom l-aktar importanti li mbagħad jidhru wkoll fil-Konċilju ta' Niċea. Mela, fl-ewwel qabel kollox, dik il-kwistjoni li ħabba fiha kellu jissejjaħ dan il-Konċilju kienet il-kwistjoni trinitarja. Tajjeb, Alla huwa magħmul minn persuna waħda jew minn aktar persuni. U allura marbuta mal-kwistjoni trinitarja hemm il-kwistjoni kristoloġika. Kristu, min kien? X'kien? X'importanza kellu? Dawn kienu l-mistoqsijiet li kienu jistaqsu stet teoloġi ta' dak iż-żmien.
Mela nibdew billi mmorru ġewwa Lixandra. Tajjeb Lixandra kienet il-belt ħanajdu hekk l-aktar magħrufa għall-erf. Kien fiha l-biblioteka l-aktar importanti u l-aktar kbira tad-dinja antika u fiha kien hemm miġbur l-erf kollu. Fiha kien hemm ukoll verżjoni bil-Grek tat-Testament il-Qadim. Tajjeb dik li aħna nsejħulu t-Testament il-Qadim, però li fir-realtà hija l-iskrittura tar-reliġjon Ebrajka. Tajjeb, mela allura f'Lixandra nistgħu ngħidu li bdew jidhru l-ewwel teoloġi, l-ewwel orrif insara. Issa, dawn mexew ħafna fuq il-filosofija ta' Platun. Tajjeb, u l-aktar wieħed li forsi uża tajjeb il-filosofija ta' Platun biex jispjega kunċetti ta' reliġjon nisranija kien kittib li jgħix fis-seklu 3 li kien jismu Oriġene. U dan jispjega it-Trinità u jitkellem b'mod ċar fuq it-Trinità b'dan il-mod jgħidilna t-Trinità hija divinità waħda, natura divina waħda, però li tispjega ruħha fi 3 ipostasi. Flok ipostasi nistgħu nużaw il-kelma persuni biex niftehmu aħjar. Jgħid kull waħda minn dawn il-persuni għandha sem mill-istess natura, mela allura it-tlieta li huma ndaqs fejn tidħol id-divinità, però fejn tidħol l-awtorità kull waħda hija taħt l-oħra. Il-missier li għandu l-awtorità sħiħa, l-iben li jinsab pass taħtu għaliex huwa ibnu mela jrid jobdil il-missier u l-ispirtu li huwa mebgħut mill-liben mela allura dan jobdi lill-liben ukoll. Tajjeb mela natura waħda, divinità waħda, 3 persuni li wieħed jinsab taħt l-ieħor. Mela allura fi kliem sempliċi nistgħu ngħidu li Oriġene spjega kif il-missier huwa l-għajn ta' kull divinità li minnu joħroġ liben li għandu l-istess natura u li mbagħad minnhom joħroġ l-Ispirtu Qaddis, tajjeb li wkoll igawdi mill-istess natura. Issa, dak kienet il-pożizzjoni f'Lixandra, u nżommu f'moħħna Lixandra kienet il-belt tal-filosofi. La darba kienet il-belt tal-filosofi, hemm ċans kbir li partijiet oħrajn ma jifhmuhomx. Il-filosofi ma jifhimhom ħadd. Tajjeb dik hija ħaġa li noħduha for granted. Sewwa, kif jiena konxi li kultant forsi l-kliem tiegħi dalgħodu jista' jkun xi naqra tqil ukoll. Mela, jekk immorru f'partijiet oħra tal-imperu, speċjalment fil-punent, tajjeb Ruma, l-Afrika, eċċetera, nindunaw li kien hemm forom differenti ta' kif kienu jifhmu lil Alla. Tajjeb, issa l-aktar forma radikali ħanajtek li pruvat tiddefendi il-monoteizmu, ġifieri li Alla huwa wieħed, insejħula il-modaliżmu. Xi jfisser dan? Dawn kienu jistqarru li Alla huwa persuna waħda li tidher b'modi differenti fl-istorja tas-salvazzjoni. Mela allura fit-Testament il-Qadim Alla rrivela lilu nnifsu bħala missier. Fit-Testament il-Ġdid l-istess persuna, il-missier, sar bniedem u bata u miet fuq is-salib. Meta reġa' tela s-sema reġa' ħal pożizzjoni li kellu qabel. Fl-istorja tal-Knisja dan l-istess Alla jieħu l-forma tal-Ispirtu Santu. Tajjeb mela allura għandna persuna waħda li tidher qisha qiegħda tibdel il-maskri. Tajjeb għalhekk iseħħulu modaliżmu. Alla li jirrivela lilu nnifsu b'modi differenti. Dak li huma jinsistu huwa li Alla huwa wieħed. Tajjeb mela allura jekk huwa wieħed ma jistax ikun tlieta. Però kien hemm linja ħanajdulek li kienu jiddefendu il-monoteizmu li kienu aktar moderati, li dawn insejħulhom il-monarkjani moderati, li dawn kienu komuni ħafna f'Ruma u f'Antjokja. Issa dawn kienu jammettu li il-logos, dak il-verb li tkellimna dwaru fil-Vanġelu ta' San Ġwan, xinkun qegħdin naqraw, logos verb, verbum hija bil-Latin, logos hija bil-Grek, il-logos u l-ispirtu għandhom ċerta awtonomija. Ġifieri ma jgħidux li l-missier sar bniedem bħalma kienu jgħidu l-oħrajn, jew li l-missier sar spirtu, imma li l-missier kien joħroġ minnu dawn l-enerġiji li kienu jaħdmu fid-dinja. Tajjeb u li eventwalment dawn ħajerġgħu jingħaqdu mal-missier fl-aħħar ta' żmien. Tajjeb biex Alla jibqa' dejjem wieħed. F'Ruma b'mod speċjali ninnutaw li kienu jħarsu b'mod suspettuż ħafna lejn it-teoloġija li kienet qed tiżviluppa ġewwa Lixandra. Għax kif għedna, Lixandra kienu filosofi, Ruma ma kienux filosofi. Mela allura Ruma dan id-diskors fuq 3 persuni f'Alla kienu jifhmuh bħala 3 allat. Allura Ruma kienu jibżaw li daw ta' Lixandra qegħdin jitkellmu fuq reliġjon nisranija li tistqar
tliet allat flok Alla wieħed. U allura dan it-taħwit kollu nistgħu ngħidu li ma għenx biex is-sitwazzjoni fl-imperu tkun daqshekk maquda bħalma xtaqa Kostantinu. Tajjeb niftakru x'kien lan ta' Kostantinu l-ewwel qabel kollox. Kostantinu xtaq li l-fidi nisranija tkun il-kollha li taqqat l-imperu. Jekk l-insara ma jaqblux bejniethom, il-kollha mhux ħataħdem. Tajjeb. Mela, x'jiġri fil-bidu tas-seklu 4 eżatt wara li Kostantinu jġib il-paċi lill-Knisja. Il-problema kienet dak li beda jgħid wieħed Presbiteru li kien jaħdem ġewwa Alexandra. Tajjeb, li però fir-realtà kien mill-Libja, Arju. Dan Arju sewa beda jxerre dawn l-idejat tiegħu dwar it-Trinità. U x'kien jgħid? Huwa kien jemmen li Alla huwa wieħed. Però ma kienx jiġħad li Alla bat lill-ibnu fid-dinja li kien Alla wkoll. Però biex jiddefendi l-monoteizmu, ħanajdu hekk l-uniċità ta' Alla li Alla huwa wieħed, huwa kien ħareġ bl-idea li Kristu huwa Alla maħluq. Tajjeb aħna fil-kredu ngħidu Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux maħluq. Arju jgħid Kristu huwa Alla maħluq. La darba huwa Alla maħluq, ovvjament huwa differenti mill-missier u huwa inqas minnu għaliex kien maħluq minnu. Tajjeb mela allura Arju nistgħu ngħidu li ġab sitwazzjoni tal-maqlub ta' dak li ried fir-realtà isostni. U ried jiddefendi li Alla huwa wieħed imma fir-realtà spiċċa jitkellem fuq żewġ allat. Tajjeb. U forsi nistaqsu għalfejn Arju kellu daw is-segwaċi kollha, sewa segwaċi li tant kienu numerużi li l-imperatur kellu jsejjaħ konċilju biex jiġi iċċarata s-sitwazzjoni. Arju kien persuna, ħanajdu hekk, li kien jiġbed l-ammirazzjoni ta' ħafna nies. Minn dak li għandna dwaru, nafu li kien persuna li kien jgħix ħajja nisranija eżemplari, ħajja axxetika, ħajja ta' talb, u li kien jaf ħafna jitkellem. Fil-fatt għad baqalna wkoll xi traċċi ta' poeżiji tiegħu li permezz tagħhom kien iwassal dan it-talim. Issa aħna lkoll nafu huwa aktar faċli tiftakar poeżija milli li tiftakar paġna, għax poeżija ir-ritmu tagħha jgħinek tiftakarha. U għad baqalna fil-fatt waħda minn daw il-poeżiji ta' Arju li fiha huwa jgħid kien hemm żmien meta l-iben ma kienx jeżisti, li Alla kien wieħed qabel ma sar tnejn. Tajjeb u allura dan en biex in-nies daw il-melodiji jiftakruhom u naqra jibdew jemnuhom. Issa żewġ oqsma tas-soċjetà li lill-Arju kienu ħanajdu hekk jirrispettaw ħafna kienu il-Verġni konsagrati tal-Alexandra u l-Verġni konsagrati kienu persuni b'rispett kbir fil-Knisja, tajjeb, u anke l-Baħħara. Niftakru li Alexandra hija belt li tinsab fuq port. Tajjeb, il-Baħħara li kienu segwaċi ta' Arju, meta kienu jbaħħru għal bnadi oħrajn, kienu jwaslu it-talim tiegħu fi bnadi oħrajn. U dan kien il-mod kif it-talim ta' Arju f'daqqa waħda nfirex kważi mal-Mediterran kollu. Kullimkien nibdew insibu nies li kienu jaqblu ma' Arju. Issa, sakemm il-kwistjoni kienet għadha ħanajduk waħda interna bejn Arju u l-isqof tiegħu kien prova jwaqfu Alessandru, l-affari baqgħet kwieta. Il-problema kibret meta daw il-talim beda jinxteret ma' kullimkien. Alessandru l-isqof ta' Alexandra biex isikket lill-Arju keċċieħ mill-belt. U dan mar Ċesarija tal-Palestina. U hemmhekk sab wieħed mill-ikbar ħbieb tiegħu li kienu alleati tiegħu li kien Ewsebju. Ewsebju li aħna ma nafuh bħala l-istoriku tal-Knisja. L-ewwel wieħed li kiteb l-istorja tal-Knisja. Ewsebju laqgħu lill-Arju. U xi ftit jew wisq kien jaqbel miegħu, mhux f'kollox, imma f'xi punti kien jaqbel miegħu. U allura din il-kwistjoni komplet tikber. Kostantinu sar jaf, tajjeb għaliex daw bdew jibgħatu littri lil xulxin u fl-aħħar bdew jibgħatu littri anka lill-Imperatur, anka lill-Isqof ta' Ruma, lil Silvestru. Mela l-kwistjoni bdiet tikber u Kostantinu fehem li jekk dil ħaġa ħadd kompli tikber, il-Kristjaneżmu aktar ħajġib firda milli ħajġib għaqda. U allura Kostantinu fehem l-importanza li jsejjaħ lill-isfijiet kollha tad-dinja magħrufa ta' dak iż-żmien biex jiddiskutu din il-kwistjoni, biex jaraw li ma hija l-linja
ta' talim li l-Knisja għandha tħaddan u li tagħmel obbligatorju għal kulħadd. Id-data magħżula għal dan il-konċilju kienet Mejju tas-sena 325. Tajjeb, u allura Kostantinu fil-bidu kien ħajamel dan il-konċilju ġewwa Anċira, dik l-lum hija Ankara fit-Turkija, però mbagħad għażel li jagħmilha Niċea għaliex Niċea kienet aktar qrib tal-post fejn kien joqgħdu. Mela allura hu li kellu jinqasam ħanajdu hekk bejn it-tmexxija ta' dan il-konċilju kif ukoll it-tmexxija tal-Imperu seta' jaqsam b'mod faċilment mill-palazz tiegħu f'Nikomedja għal post fil-Knisja fejn kien qed isir dan il-konċilju ġewwa Niċea. Mela, f'Mejju tas-sena 325, issa bdejna t-tielet parti tajjeb il-parti fuq il-konċilju, fis-sena 325 bdew jinġabru ġewwa Niċea numru kbir ta' isqfijiet. Ovvjament il-maġġoranza kienu asfijiet ġejjin mill-Vant, tajjeb mill-Punent ma kienx hemm ħafna għal diversi raġunijiet. L-ewwel nett il-Punent bilkemm kienu għadhom kapaċi jifhmu l-Grieg. Tajjeb u apparti minn hekk il-Punent kien il-bogħod mill-Vant fejn sar propju minn Niċea fejn sar dan il-konċilju. Issa il-parti l-kbira tal-isfijiet li ġew ovvjament kienu isfijiet li kienu konċernati b'din il-kwistjoni. U minn hawn nifhmu il-pajjiżi fejn il-kwistjoni tal-Arjaniżmu dan it-talim ta' Arju li Kristu kien Alla ieħor maħluq mill-missier fejn kienu l-postijiet fejn kien hemm l-aktar konflitti. Għandna l-Eġittu, ovvjament minħabba Lixandra, għandna l-Palestina minħabba Ċesarija fejn kien jgħix Ewsebju u fejn kien għamel xi żmien jgħix anke Arju, is-Sirja, il-Feniċja u l-Asja Minuri. Dejjem allura nistgħu ngħidu li għandna il-parti tal-Vant tal-Imperu Ruman kollha. Kien hemm ukoll rappreżentanza tajba mill-Greċja u mill-Maċedonja, ovvjament minħabba l-faċilità tal-lingwa, dawn il-Grieg kienu jifhmuh, u anke mill-inħawi tal-madwar. Mill-Punent kien hemm 6 rappreżentanti biss. Tajjeb, li minnhom l-aktar wieħed importanti kien l-isqof Ossju ta' Kordova, li kien ħabib ta' Kostantinu u li kien ukoll id-direttur spiritwali ta' ommu, ta' Elena. Tajjeb, mela allura nifhmu li dan kellu rwol importanti ħafna. Kien hemm ukoll xi isfijiet minn artijiet fil-Vant li ma kinux fl-Imperu Ruman, bħal pereżempju mill-Persja u mill-Mesopotamja, u dan jurina li l-Kristjaneżmu kien beda jinfirex anke il-barra mill-limiti tal-Imperu. B'kollox kien hemm madwar 270 isqof, li naturalment magħhom kienu ġabu anke il-kollegi tagħhom. U l-aktar kollega importanti li nistgħu insemmu huwa id-Djaknu Atanasju, li kien ħanajdu hekk il-kollaboratur ta' Alessandru. Alessandru miet sentejn wara l-Konċilju u kien Atanasju li mbagħad kompla id-difiża tal-fidi Niċena. Il-Konċilju beda b'diskors li għamel l-Imperatur li fih hu irrodħaj lil Alla talli taħ il-possibilità li jiġbor tanti isfijiet li xtaqu il-paċi fl-Imperu. Tajsa din hija indikattiva ħafna. Kostantinu ma jgħidx li xtaqu l-paċi fil-Knisja, imma l-paċi fl-Imperu, għax il-Knisja u l-Imperu kienu prattikament ħaġa waħda. Tajjeb, huwa jkompli anka jitkellem fuq din it-teddida tal-paċi li kien qiegħda tinħoloq minħabba dan it-talim li kien qiegħed jinxteret. U jgħid ukoll li min mhux ħajħaddan din il-paċi ħajbat il-konsegwenzi. Issa, Kostantinu nafu li kien il-president ta' dan il-konċilju. Dak li aħna nsejħulu kieku chairperson. Sa, immaġinaw li għandek konċilju li għandek l-imperatur li qiegħed imexxih. Tajjeb, issa iċ-chairperson ġeneralment li jagħmel jaġevola u jikkoordina id-diskussjonijiet. Però mill-informazzjoni li għandna ġejja kemm minn Ewsebju kif ukoll minn kitbiet oħrajn anke minn kitbiet ta' Atanasju, nafu li Kostantinu mhux darba u tnejn ta' kontribut. Jiġifieri nistgħu ngħidu wkoll li Kostantinu mexxa d-direzzjoni li fiha rrid li d-diskors imur. Tajjeb, inżommu ħaġa dejjem f'moħħna. Ħafna drabi Alla juża il-linji mawġin tagħna biex jikteb dritt. Tajjeb, jekk aħna nemmnu fl-ispirazzjoni tal-Ispirtu Santu nifhmu kif anke kultant il-manuvri umani jistgħu waslu anke għall-verità. Issa, jibdew id-diskussjonijiet però m'għandniex biżżejjed informazzjoni dwar min mexxa u min tkellem. Tajjeb, però milli nistgħu nifhmu Ossju ta' Kordova li kien ħabib ta' Kostantinu u Ewstazju ta' Antiokkja li kien l-aktar wieħed li kellu pożizzjoni qrib il-pożizzjoni dottrinali ta' Ruma, probabbli kienu huma li kienu qegħdin imexxu.
però ma nafux fiċ-ċert. Mis-sorsi l-aktar affidabbli li għandna li spiss huma xi ittri jew trattati tal-isfijiet preżenti li nkitbu wara, nistgħu niġbdu xi ftit frak minn hawn u minn hemm biex nagħmlu rikostruzzjoni ta' dak li ingħad u dak li ġara. Nifhmu li kien hemm żewġ mumenti f'dan il-konċilju. L-ewwel wieħed kien dak il-mument fejn bdiet tintwera biċ-ċar għalfejn id-dottrina ta' Arju kienet waħda żbaljata, għalfejn din kienet ereżija, meta din inqabbluha mal-fidi tradizzjonali tal-Knisja. Sewwek tajjeb li nagħmlu referenza għal dik is-silta li qrajna mill-Vanġelu. Il-Vanġelu ta' San Ġwan inkiteb lejn tmiem l-ewwel seklu. Jiġifieri fl-ewwel seklu dan kien it-twemmin tal-insara li l-verb kien mill-bidu, kien ma' Alla, mela kien mal-missier, u kien Alla. U kien dan l-istess verb li ħalaq kollox u li sar bniedem. Tajjeb mela allura dak kien dak li l-insara kienu jemmnu mill-bidu. Dak li qiegħed jgħid Arju ma jaqbilx ma dak li nsibu fil-kotba mqazza. Issa, dan nafuh, mela ġifieri minn din l-ewwel parti li Arju ġie mikxuf ħanajdu hekk bħala eretiku, nafuh minn ittra, parti minn ittra li waslet ilna li kien kitibha l-Isqof ta' Nikomedja. Dan l-Isqof ta' Nikomedja kien wieħed minn dawk li kienu favur Arju. Tajjeb biex importanti li ngħiduha din. L-informazzjoni li għandna kultant tiġina anka mill-partit ieħor, minnaħa ħanajdu hekk tal-ħżiena ħansejħulhom hekk. X'jgħidilna Ewsebju ta' Nikomedja f'din l-ittra? Fiha huwa jgħidilna li l-insara, jekk l-insara jgħidu li Kristu huwa verament ibn Alla u mhux kreatura, mhux ħolqien ta' Alla, ifisser li dan għandu l-istess natura tal-missier. Tajjeb, u juża il-kelma homoousios. Homoousios dik li aħna bil-Malti ġibnija natura waħda mal-missier, dik hija l-homoousios. U dan jgħidilna l-Isqof ta' Nikomedja ma kienx aċċettabbli għall-Arjani għaliex jekk jaċċettaw din huma kienu jifhmu li s-sustanza divina, in-natura divina, minħabba tnissil tal-iben inqasmet fi tnejn. Tajjeb, ovvjament aħna nifhmu li in-natura divina ma tinqasamx fi tnejn jekk il-missier ikollu iben, in-natura tibqa' waħda. Li kieku fil-konċilju kien intqal dan biss, jiġifieri li l-Arjani jiġħdu it-tnissil veru tal-iben, diġà kien ikun biżżejjed biex toħroġ ċara l-ereżija li huma kienu qegħdin ixerdu, għaliex ma kinux qed jemmnu li Kristu kien verament imnissel mill-missier. Nifhmu li intqal ħafna aktar minn hekk u li probabbilment l-akkużi ġew spjegati aktar fid-dettall imma sfortunatament m'għandniex id-dettalji. Mela wara li ġiet konfermata l-ereżija ta' Arju, kien hemm bżonn li issa tiġi affermata dottrina tajba. Dik li aħna nsejħula l-ortodossija. L-ortodossija hija it-talim korrett, it-talim kif għandu jkun. U dan allura jwassalna għat-tieni mument ta' dan il-konċilju. Kien meħtieġ li tinħoloq formula ta' fidi jew simbolu ta' fidi, kredu biex niftehmu. Li fiha f'din il-formulazzjoni mhux biss taqta' l-barra kompletament dak li qal Arju, imma wkoll tkun preżentata b'mod li tkun ċara li ma tħallix spazju għal miżinterpretazzjoni. Tajjeb ħafna drabi meta inti jkollok xi ħaġa li ma tkunx miktuba ċara, fazzjonijiet opposti jistgħu t-tnejn jinterpretawha kif jaqbel lilhom. Mela allura dan il-kredu kellu jkun miktub b'mod li ma jħallix spazju għal miżinterpretazzjonijiet. U din kienet allura l-aktar parti diffiċli. Għaliex? Għaliex dawk kollha li kienu kontra Arju, ħafna minnhom ma kinux jaqblu bejniethom. Jekk tiftakru dawk li semmejtilkom fil-bidu mela kien hemm is-subordinazzjonisti ġewwa Alexandra, kien hemm il-modalisti ġewwa Sirja, kien hemm il-monarkjani ġewwa Ruma. Dawn ma kinux jaqblu bejniethom fejn tidħol in-natura ta' Alla u l-mod kif Alla jirrivela lilu nnifsu fid-dinja. Mela allura din kienet l-aktar parti diffiċli għaliex sakemm ftehmu biex ma jaqblux ma' Arju kollox tajjeb. Biex issa jiġu jiftemu bejniethom, hemmhekk jinħolqu il-problemi. Issa, dan kollu sar aktar diffiċli meta nsommu f'moħħna li fost dawk li ma kinux apertament jaqblu ma' Arju, xorta waħda kien hemm min xtaq jew li ma xtaqx, min xtaq li jevita formula finali ta' fidi li tkun eżatt kontra dak li qal Arju. U nfakkarkom f'Ewsebju ta' Ċesarija. Ewsebju ta' Ċesarija għedna li f'xi punti kien jaqbel ma' Arju imma mhux f'kollox.
U allura dan ma xtaqx li jkun hemm formula ta' fidi li tikkontradiċi kull ma qal Arju, għax kienet ħad tikkontradiċi anke dak li kien jemmen u jistqar hu. Mela, l-aktar li nsibu informazzjoni dwar din il-parti huwa minn dak li kiteb Atanasju li kien diaknu f'dan il-konċilju, però l-kitba ġejja minn 25 sena wara, minn madwar is-sena 350. U ovvjament bħalma tafu tajjeb f'25 sena il-memorja mhux bil-fors tkun għadha tiftakar id-dettalji kollha. Apparti li dawk il-25 sena mill-ħajja ta' San Atanasju kienu 25 sena mqalbin ħafna. Biss kien ġie eżiljat xi 3 jew 4 darbiet sa dak iż-żmien. Issa qatt ma nistgħu ngħidu fiċ-ċert kif għedna allura jekk Atanasju kitibx kollox eżatt kif seħħ jew inkella kienx qiegħed juża argumenti ta' żmienu ta' 25 sena wara biex ikun jista' jispjega aħjar il-konċilju. Però l-idea ġenerali ta' ħafna studjużi hija li dak li kitbilna huwa kredibbli, nissekkux preċiż, maħniex ċerti, però dak li qal huwa kredibbli. Milli jgħidilna San Atanasju jidher li l-akbar diffikultà li sabu dawk li kienu kontra Arju kienet li jikkomponu simbolu ta' fidi li jkun fih biss kliem li jinsab fil-Bibja u li ma jagħtux spazju għall-interpretazzjoni oħra li setet tkun favur Arju. Il-problema ewlenija kienet li l-espressjonijiet li nsibu fil-Bibja dejjem huma xi ftit jew wisq ġeneriċi. Tajjeb fil-Bibja insibu siltiet li kulħadd jista' jinterpretom kif iridu. Huma ma rridux joħorġu b'formula li l-Arjani setgħu jħossuhom komdi li jaċċettawha. Tajjeb, imma mingħajr ma jiġħdu l-iżbalji tagħhom. Sa din tajjeb li nifhmuha il-Knisja f'din l-epoka kienet Knisja li kienet intolleranti ħafna kontra min iġib tagħlim żbaljat. Jiġifieri ma rridux jagħtu spazju lill-eretiċi li b'xi mod jew ieħor jiġġustifikaw il-pożizzjoni tagħhom. Issa, huma mela biex inġibu eżempju, aħna fil-kredu ngħidu li liben ġie mill-missier u din bil-Grik tiġi ek tu teju. Tajjeb, liben li ġej mill-missier bil-Grik ngħidu hekk. Issa l-Arjani ma kellhomx problema jaċċettawha din għaliex huma kienu jgħidu jekk liben ġie maħluq mill-missier, ġie mill-missier, però mhux kif jifhmuh il-Kattoliċi. Tajjeb, mela allura kif qed ngħidu fil-Bibja noqogħdu attenti xi kliem nużaw jekk ma rridux inwasslu messaġġ żbaljat. Atanasju jgħidilna b'espressjoni oħra li kienet ġiet proposta biex tiddeskrivi lil-liben u din kienet li hu kien il-qawwa u x-xbija tal-missier. Bħalu f'kollox, mhux differenti minnu, ma jinbidilx, mhux mifrut minnu, dejjem miegħu u koetern miegħu. Iżda dawn id-deskrizzjonijiet kollha jinsabu fil-Bibja u huma applikati wkoll għal bnedmin u għal ħlejjaq li jimxu fuq il-passi ta' Alla. Pereżempju raġel ma jixraqlux jatti rasu għaliex hu xbija u glorja ta' Alla. Din naqrawha fl-ittra lill-Korintin. Mela din ma nistgħux nużawha biss tal-Kristu. Tajjeb mela allura rridu nfittxu xi ħaġa oħra. Quddiem din id-diffikultà allura li tippreżentalna l-Iskrittura għax l-Iskrittura ma tina xejn li jista' jkun b'mod skiettu ċar li m'għandux spazju għal miżinterpretazzjoni, il-missiriet tal-Konċilju għażlu li jirrikorru għal kelma li ma tinsabx fil-Bibja. U l-kelma hija homoousios, dik li ġa semmejt ftit ilu, li tfisser tal-istess sustanza, natura waħda, ġibnija bil-Malti. U dan din il-kelma għażluha għaliex kienet kelma li l-Arjani qatt ma setgħu jaċċettawha. Minħabba li jekk jaċċettawha ikunu qegħdin iwaqqgħu il-punt fundamentali tal-kristoloġija tagħhom, jiġifieri li liben huwa differenti mill-missier. Jekk inti qed tistqar li liben huwa natura waħda mal-missier, ovvjament huwa l-istess. Issa, f'xi mument waqt din il-parti li fejn kienu qegħdin jiktbu dan il-kredu, Ewsebju ta' Ċesarija li kif għedna kien qrib ta' Arju imma ma kienx radikali bħalu, ippropona li jintuża s-simbolu batteżimali li kien jintuża ġewwa Ċesarija, tajjeb it-djoċesi tiegħu. U jgħid allura dan jista' jkun fidi li aċċettabbli minn kulħadd. Sewwa, issa mill-mod kif jgħid l-affarijiet Ewsebju, Kostantinu dan aċċettah, ippreżentah għall-approvazzjoni ta' kulħadd wara li hu Kostantinu żied il-kelma homoousios. Issa forsi jgħidu li kelma homoousios Kostantinu kif ħolhom biha. Probabbli Kostantinu mhux hu ħolhom biha, imma ħolhom biha Ossju ta' Kordova. Jiftakru Ossju ta' Kordova
kien mill-Vant, Kordova tinsab fi Spanja. U dan fi Spanja kienu jemnu li l-missier u l-iben b'xi mod jew ieħor huma ħaġa waħda. Tajjeb għaliex fil-Vant dak kien it-twemmin. Dak li semmejnih bħala il-monarkjaniżmu moderat. Tajjeb li l-missier huwa Alla imma li minnu jestendu l-iben u l-ispirtu li eventwalment jerġgħu imorru lura għand il-missier. Biex naqtaw fil-qasir, insomma, jinħoloq dan is-simbolu kostant japprovawh il-missirijiet min ħanajdu hekk skont il-volontà tiegħu u min forsi waqt li tkerraħlu ftit, u dan ġie il-fidi uffiċjali tal-Knisja. U kulħadd ġie mistieden jaċċettah, inklużi Arju u s-segwaċi tiegħu. Tajjeb dik kienet ħaġa li dejjem kienet issir fit-tmiem ta' kull konċilju jew fit-tmiem ta' kull kontroversja, min kellu l-pożizzjoni opposta dejjem jingħata l-possibilità li jaċċetta it-talim li jkun ġie deċiż. Min ma jaċċettax imbagħad kien ibati żewġ konsegwenzi, skomunika mill-Knisja u eżilju mill-Imperu. Għaliex ftakru il-mexxej ta' kollox kien l-Imperatur. Tajjeb, jekk l-Imperatur ħajeżiljak, inti ħad tiġi skomunikat ukoll. Tajjeb, niġu issa mela għar-raba parti. Id-deċiżjonijiet li ttieħdu fil-Konċilju ta' Niċea. Meta ġiet approvata din il-formula ta' fidi kif bidilha ħanajdu hekk irranġa Kostantinu kif irranġaw għall-missirijiet, dawk li jieħdu sem kif għedna ġew mogħtija din il-possibilità li jaċċettawha, li jiffirmawha. U iffirma kulħadd ħlif tlieta min nies, Arju u żewġ isfijiet oħrajn li kienu partitarji tiegħu. Wara li ġiet konkluża din it-taħbila allura, il-Konċilju dawwar l-attenzjoni tiegħu fuq affarijiet oħrajn, għax il-Konċilju ma kienx biss fuq l-Arjaniżmu, ma tkellem anke fuq xi punti żgħar oħrajn bħal pereżempju id-data meta għandu jiġi ċelebrat l-Għid il-Kbir. Sa dan iż-żmien kien hemm xi insara li kienu jiċċelebraw l-Għid tagħhom flimkien mal-komunità Ebrajka u minn dan iż-żmien il quddiem dan ġie projbit. Jiġifieri issa l-Għid jibda jsir fil-ħadd ta' wara l-14 ta' Nisan. Sewa l-14 ta' Nisan hija l-ġurnata tal-Għid tal-Lut. Apparti minn hekk kien hemm anke xi kwistjonijiet dixxiplinarji oħrajn li ġew indirizzati u fosthom forsi waħda importanti li sal-lum għadha tot, tajjeb, isqof ma jistax jiġi trasferit minn dioċesi għal oħra. Tajjeb, isqof jekk huwa fid-dioċesi tiegħu jibqa' fid-dioċesi tiegħu kemm idum isqof. Apparti minn hekk ukoll insibu kwistjoni oħra li wkoll għadha valida, isqof ma jistax jaċċetta saċerdot fid-dioċesi tiegħu jekk dan ġie ordnat minn isqof ieħor mingħajr il-permess. Jiġifieri, jekk jiena li jiena Malti fid-dioċesi ta' Malta, jekk irid niġi naqdi Għawdex, l-isqof ta' Għawdex irid jitlob permess lill-isqof tiegħi biex jaċċettani. Dik għadha valida sal-lum. Tajjeb, apparti minn hekk insomma nsibu lista ta' skomuniki li saru ma tantx huma importanti. Inkomplu fuq il-kwistjoni li tinteressana. Il-Konċilju jagħlaq fit-19 ta' Ġunju ta' dik is-sena. U dakinhar saret festa kbira, speċjalment minħabba li dik is-sena kienet ukoll l-20 anniversarju minn meta Kostantinu sar imperatur. Fit-tmiem din il-festa saru diskorsi li stiednu lin-nies għal paċi u għal konkordja. Il-punti prinċipali tal-Konċilju ġew mirġbura fatti sinodali ta' Kostantinu u din intbatet lill-Knisja ta' Aliċandra peress li kienet il-Knisja ta' Aliċandra l-aktar waħda imdaħla f'din il-kwistjoni minħabba li Arju kien propju minn Liċandra. F'din l-ittra li ntbatet insibu miktuba fil-qosor il-miżuri li ttieħdu kontra id-dottrina Arjana u kontra dawk li żammew magħha, kif ukoll id-deċiżjonijiet fuq ix-xismi u l-atti dixxiplinarji l-oħrajn li kien hemm bżonn li jittieħdu. L-Imperatur faħħar ħafna il-ħidma tal-ħafna isfijiet f'dik il-belt kontra il-velenu ta' Arju kif jiddeskrivuhu li hu jsejjaħlu anke il-Ministru tax-Xitan li dan issa ġie eżiljat il-barra mill-Imperu ġewwa l-Illirikum flimkien ma' dawk li kienu baqgħu iżommu miegħu. Issa dakinhar kulħadd ħaseb li l-kwistjoni kienet magħluqa. Tajjeb, imma għal darb'oħra il-kwistjoni reġgħet inqalat. Tajjeb għaliex fi ftit żmien l-Arjaniżmu jerġa' jqum, però dan mbagħad nitkellmu dwaru forsi f'okkażjoni oħra meta niċċelebraw l-anniversarju tal-Konċilju ta' Kostantinopli, għax imbagħad fil-Konċilju ta' Kostantinopli nistgħu ngħidu li l-kwistjoni vera tingħalaq. Mela jew nagħtu naqqatajn issa tal-kredu u din hija l-aħħar parti. Tajjeb issa ħanaqralkom il-kredu ta' Niċea kif ġie mħabbar f'dak iż-żmien 1700 sena ilu.
ħadd innotaw li hemm xi differenzi żgħar mill-kredu tagħna. L-ewwel qabel kollox huwa iqsar. Sewwa, għaliex dan idur propju fuq dan il-punt importanti. Il-partijiet l-oħra li ħanajdu hekk ħajkunu qishom maqbużin, kif qed ngħidu ġew miżjuda fil-Konċilju ta' Kostantinopli li jerġa' għal darb'oħra itenni il-fidi ta' Niċea. Tajjeb, però kien hemm bżonn li ċerti partijiet jiġu aktar irranġati u ċċarati biex in-nies jistgħu jifhmuhom aħjar. Mela dan huwa l-kredu kif ħareġ 1700 sena ilu. Nemmnu f'Alla wieħed missier li jista' kollox, ħalliq ta' dak kollu li jidher u li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben Alla, Iben waħdini imnissel minn missier, jiġifieri mill-istess essenza tal-missier. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul. Homoousios, natura waħda, mal-missier, li permezz tiegħu sal kollox, kull ma hemm fis-sema u kull ma hemm fl-art. Għalina l-bnedmin u s-salvazzjoni tagħna niżel mis-mewwiet u ħal ġisem, sar bniedem, bata u qam fit-tielet jum. Il-mewt mhix imsemmija, bata u qam fit-tielet jum. Tela fis-mewwiet u għad jiġi biex jagħmel ġudizzju fuq il-ħajjin u l-mejtin. Nemmnu fl-Ispirtu Santu. Full stop. Fuq l-Ispirtu Santu ma jgħidu xejn. Però mbagħad il-kredu jkompli. Dawk li jgħidu kien hemm żmien meta l-iben ma kienx jeżisti u qabel ma ġie mnissel ma kienx jeżisti. U dawk li jistqarru li l-iben ta' Alla ġie maħluq mix-xejn jew li ġej minn ipostasi jew essenza oħra jew li jista' jinbidel, dawn kollha huma kkundannati mill-Knisja Kattolika u Apostolika. Mela l-kredu kien jinkludi daw it-tliet sentenzi ta' kundanna. Kull min jgħid xi ħaġa li tmur kontra dak li qegħdin ngħidu huwa kkundannat. Issa biex naraw il-punti l-aktar importanti ta' dan il-kredu u bihom nagħlqu. Dan is-simbolu probabbilment kien jintuża f'xi rit batteżimali diġà f'xi knisja. Għaliex mela dan ma kienx l-ewwel kredu li nkiteb. Tajjeb hemm forom oħra tal-kredu li huma aktar antiki, però li kienu jeżistu biss f'ċerti partijiet, f'ċerti bliet importanti. Nafu pereżempju kien hemm simbolu ta' fidi li kien jintuża f'Ġerusalemm, ieħor li kien jintuża f'Antiokkja, ieħor li kien jintuża f'Ruma, dak li nsejħulu tal-Apostli li għadna ngħiduh sal-lum. Jiġifieri dan kellu jiġbor fih it-tagħlim tajjeb li kien jinsab f'dawn kollha. Issa, ma dan il-kredu standard ħanajdu hekk li jintuża li ma nafux eżatt li ma wieħed kien, Eusebju jgħid li kien tiegħu, però maħniex ċerti, żdiedu xi punti li b'mod espliċitu jikkontradixxu dak li kien qiegħed isostni Arju u li kienu ppreżentati b'mod li ma jagħtux lok għall-interpretazzjoni żbaljata. Pereżempju, wara l-espressjoni magħrufa fi Kristu Ibnu l-Waħdini Ġesu Kristu Sidna, żidu l-kelmiet imnissel waħdini mill-missier, jiġifieri mis-sustanza tal-missier, biex jispeċifikaw dak li Kristu kellu l-istess natura bħal missieru. Bl-espressjonijiet Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, l-intenzjoni kienet li juru li l-iben Alla kien Alla f'kull sens, skont in-natura tiegħu bħal missier u mhux xi divinità sekondarja maħluqa kif kienu jsostnu l-Arjani. U rridu anke joħolqu distinzjoni bejn Kristu li kien imnissel mill-missier u l-kreaturi l-oħra li kienu magħmula minnu. Tajjeb l-użu tal-kliem kienet xi ħaġa fundamentali. Il-kelma li trid tuża irid ikollha sens ċar ħafna. Wara dan il-vers imbagħad insibu espressjoni li fiha ngħidu hekk il-manifest kollu kontra Arju. Natura waħda mal-missier. Di bil-verżjoni l-oriġinali tgħidilna homoousion to patri. Il-kelma homoousios ma tinstab imkien fil-Bibja. U kif għedna allura mhuwiex magħruf kif din spiċċat fis-simbolu. Jew inkella min ħareġ biha. Issa Eusebju f'waħda mill-ittri tiegħu li kiteb wara jgħid li din il-kelma ħareġ biha l-imperatur innifsu. Issa, għalkemm żgur li Kostantinu kellu sem fil-miżuri li ttieħdu biex din il-kelma tiġi aċċettata għaliex il-kredu l-ewwel qabel kollox kellu jkun aċċettat mill-imperatur u mbagħad mill-isfijiet, huwa improbabbli ħafna li l-idea li tidħol fih kienet tiegħu. Sewwa, Kostantinu ma kienx teologu. Jista' jkun li kien imperatur tajjeb ħafna, imma teologu ma kienx. Tajjeb diffiċli ħafna li din il-kelma ħareġ biha hu. Hemm min isostni bħal pereżempju San Ambroċ ta' Milan ħafna snin wara li kien propju għax Arju u sħabu kienu kontrija li din il-kelma ddaħlet.
Li huwa żgur hu li din il-kelma għajmet ħafna problemi minħabba li jista' jkollha diversi interpretazzjonijiet xorta waħda. Il-ħsieb kien li l-kliem ta' Ġesu jiena u l-missier aħna ħaġa waħda li nsibu fil-Vanġelu ta' San Ġwan kapitlu 10 ikunu il-pedament għal din il-kelma. Tajjeb homoousios, natura waħda, jien u l-missier ħaġa waħda. Imma li ġara kien li fost il-membri kien hemm min fema li n-natura tal-missier inqasmet biex minna tnissel liben. Jew inkella li liben kellu sem minn natura individwali tal-missier u allura setet tiġi interpretata b'mod modalista. Tajjeb ġifri li l-missier u liben huma l-istess persuna li qiegħda tpoġġi maskra differenti. Fattur ieħor li seta' għen lil Kostantinu biex jinsisti li din il-kelma tidħol fis-simbolu ta' fidi kien il-fatt li la darba r-rappreżentant tal-Papa Silvestru u lanqas Ossju ta' Kordova ma kinux kontrija. Tajjeb mela jekk Ruma kienet favurihom, favur dil-kelma, mela allura naqblu magħha. U hawnhekk diġà naraw b'mod ħanajdu hekk sottili ħafna l-importanza li diġà kellha l-Knisja ta' Ruma. Tajjeb l-affarijiet b'xi mod jew ieħor kienu jintlaqgħu mill-Knisja kollha jekk Ruma taqbel magħhom. Jekk Ruma ma taqbilx magħhom, at some point ħajnqalgħu il-problemi. Mela hawnhekk tajjeb niftakru li fit-teoloġija Rumana sa mill-ewwel żminijiet din kienet tiddefendi bl-aktar mod qawwi li Alla huwa wieħed. L-istess bħat-teoloġija Asjatika li tagħha kien hemm rappreżentant Marċellu ta' Anċira. U dan ifisser allura li d-dottrina tat-tliet ipostasi, jew dik kif ngħidu aħna id-dottrina tal-logos, id-dottrina tal-verb, ħanajdu hekk f'Ruma qatt ma kellha eruq sodi ħafna, sakemm daw il-punti ġew iċċarati ħafna lejn is-sena 360. Tajjeb fis-sena 360 kiteb awtur Latin importanti ħafna, Ilarju ta' Poitiers. Ilarju kien minn Franza, però għamel żmien eżiljat fit-Turkija. Meta kien it-Turkija tgħallem il-Grek u tgħallem jispjegah sew. U kienu mbagħad li kien spjega lil punent xi tfisser meta titkellem fuq tliet ipostasi mingħajr ma tgħid li qed ikollok tliet allat. Tajjeb? Issa għal min ikollu dan it-tip ta' ħsieb allura l-kelma homoousios li tinsisti fuq in-natura waħdanija ta' Alla tidħol komda ħafna. Tajjeb għal min kien jemmen li Alla huwa wieħed u li ħajrġa' jispiċċa wieħed. Issa ninnotaw ukoll li s-sommarju tal-inkarnazzjoni li nsibu fis-simbolu eżatt wara ikompli jagħti naqra spazju għal din l-interpretazzjoni. X'naqraw? Naqraw li liben niżel mismewwiet ħal ġisem u sar bniedem. Bata u fit-tielet jum għamm il-ġdid u tela s-sema. Mhuwiex speċifikat la li miet u lanqas li wara li tela s-sema issa qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U allura b'xi mod jew ieħor qegħdin nagħtu spazju għall-awtonomija tal-iben u dik tibqa' mistoqsija miftuħa. Il-kredu ta' Niċea, il-verżjoni l-oriġinali tiegħu mhijiex ċara fuq dan il-punt. Tajjeb, hawnhekk għandna niftakru wkoll li wieħed mit-teoloġi prinċipali li kien hemm fil-Konċilju kien dan Marċellu ta' Anċira li kien modalist, tajjeb li kien jemmen li Alla huwa wieħed li jidher forom differenti. U ovvjament dan ma kellu l-ebda problema jaċċetta din il-kelma homoousios għaliex seta' jinterpreta skont id-dottrina tiegħu. Fl-aħħar tas-simbolu insibu parti li ma kienx tidher fis-simboli ta' qabel, tajjeb u li issa ġiet imneħħija mill-verżjoni ta' 381 dik li għadna ngħidu aħna kull nhar ta' Ħadd. U din hija l-parti tal-kundanni. Tajjeb fil-kredu għall-grazzja t'Alla ma ngħidux kundanni. Dawk waqfu jgħiduhom fis-sena 381. Mela, fi kliem ieħor, dawn huma tliet kundanni kontra Arju u kontra sħabu. Il-kundanna li l-aktar tiġbed attenzjoni hija dik kontra dawk li jgħidu li liben huwa ta' ipostasi jew natura differenti. Issa ma l-ewwel daqqatajn din hija affermazzjoni l-aktar qawwija ta' dak li kien qiegħed jingħad dwar liben li huwa l-istess natura tal-missier. Iżda, jekk nifhmu sewwa l-kliem naraw li ipostasi u natura hawnhekk qegħdin jitpoġġew fuq l-istess livell. Għax dak li sa dak iż-żmien it-terminoloġija kienet għadha mhix ċara. Dan ifisser li min ried seta' jifhem li liben kellu l-istess natura bħal missier imma li kellu wkoll l-istess ipostasi. Mela setgħu jifhmu li l-missier u liben kienu persuna waħda, ħanajdu hekk bl-aktar mod radikali possibbli, ħaġa li l-Konċilju rid jevita.
Issa hija ħaġa stramba kif xi teologu bħal Alessandro tal-Ixandra aċċetta din il-formula la darba u kien ġej minn tradizzjoni twila seklu li kienet issostni li kien hemm differenza kbira bejn l-ipostasi u n-natura. L-unika raġuni sensibbli li nistgħu nagħtu għal dan huwa li hu u l-iswijiet l-oħra sħabu qablu magħha għaliex kienet tafferma il-kontrarju ta' dak li kien jgħid Arju. Mela allura x'nistgħu ngħidu fuq il-konċilju biex nagħlqu? Ir-rebbieħa, ħanajdu hekk id-dottrina rebbieħa immedjata tal-Konċilju ta' Niċea, fir-realtà wis probabbli kienet it-teoloġija moderata ta' Ruma u tal-Asja Minuri. Tajjeb jiġifieri dik li kienet titkellem fuq Alla li huwa wieħed, li jestendi lil nnifsu forom differenti, però li fl-aħħar mill-aħħar Alla jibqa' dejjem wieħed. Tajjeb, però m'hemm l-ebda ħiel tad-dottrina tal-Ixandra ta' tliet ipostasi awtonomi ta' waħda inqas mill-oħra biex niftehmu dik ma tidħol imkien. Issa din ir-rebħa però ma kienitx it-tmiem tal-istorja, għaliex bħalma nafu wara il-Konċilju ta' Niċea inqalgħu ħafna kontroversji oħrajn, però li kienu providenzjali. Għaliex dan il-punt li għadni kemm semmejt li ma kienx ċar fil-kredu, grazzi għal kontribut ta' ħafna teoloġi importanti bħalma kienu Ilarju, pereżempju bħalma kien San Ambroċ, bħalma kienu it-tlet Kappadoċi, San Basilju l-Kbir, San Girgor ta' Nissa u San Girgor Nazzjanzenu, li kien grazzi għalihom li it-tanim li ma kienx għal kollox ċar fil-kredu ta' Niċea ġie iċċarat f'dak il-perjodu sas-sena 381. U fis-sena 381 mbagħad tinħareġ il-verżjoni finali tal-kredu li għadha tingħad fil-Knisja sal-lum, fejn huwa speċifikat b'mod ċar li Alla huwa natura waħda, li hemm tliet persuni li huma indaqs, mhux waħda subordinata l-oħra, u li tlieta li huma jaħdmu fl-istorja tas-salvazzjoni tal-bniedem, sakemm il-bniedem mbagħad jerġa' jingħaqad ma' Alla fl-aħħar parti fil-qawmien mill-imwiet. Grazzi. Ħanqum bil-wifqa u wara din ir-riflessjoni sabiħa immens li titfana tatina il-valur kbir ta' dan is-simbolu li wassalna l-ħajja ta' dejjem, li jagħtina l-ħiel ta' Alla u jagħtina ċans nidħlu fil-misteru ta' Alla, ejjew flimkien b'mod solenni inkantaw dawn il-vrus maħruġa mill-erf u mill-ispirazzjoni fil-Knisja. Credo in unum Deum. Factorem celi et terrae, visibilium omnium. Iesum Christum, Filium Dei unigenitum. Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero. Qui propter Domine et propter nostram salutem descendi de celis.
crucifixus, etiam pro nobis, sub Pontio Pilato, passus et sepultus est. Et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris. Et in Spiritum Sanctum Dominum, et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit. Et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam et expecto resurrectione mortuorum. Nitolbu o alla missir intibat fid-dinja l-kelma tal-verità u l-ispiritu tal-qdusija u jurejtna l-misteru tiegħek tal-aġeb, għatina li nistqarru l-fidi vera billi nemnu fit-Trinità qaddisa u naduraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq nirringrazzjakom li kontu magħna għal dan il-mument sabiħ, interessanti u profond. Nirringrazzjaw ukoll lil Fader Jonathan tal-erf li qasam magħna, l-erf tal-Knisja, kif ukoll lill-eżistana li hawnhekk jenuna norganizzaw lil kor il-Fader Joseph is-saċerdoti ta' din il-parroċċa flimkien mal-Abbatini. Grazzi ħafna u jalla din il-fidi li taqadna flimkien twassalna il-koll biex naslu għal ħajja ta' dejjem li hija tant mixtieqa u hija lan veru tagħna. Fl-aħħar ta' din iċ-ċelebrazzjoni titkanta l-Ave Regina Celorum għaliex illum ukoll jaħbad il-75 sena mitħabbira mill-proklamazzjoni tad-domma ta' Marija Meħuda Assunta fis-sema. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.